Għalfejn bir-raġun nifirħu dalgħodu? Għalfejn hemm bżonn li verament nagħmlu festa? Għalfejn inħossuna sew? Differenza forsi minn ġranet oħra li niġu hawn u nagħmlu ħin twil fil-Knisja, ingawdu din is-sbuħija. Għalfejn infakru b'sentimenti profondi u qawwija it-twelejt tal-bambina u miegħu marbutejn ir-rebħiet illi jagħmlu missirijietna. Għalfejn inħossuhom daqshekk dawn fina? U għalfejn għadha filgħodu jew forsi diġà llejla wara l-purċissjoni inħossu qisu ġo fina jiżvojta. Inħossu vojt. Qisu naqset xi ħaġa kbira għax għaddiet il-festa. Għalfejn? Ippruvaw irriflettu ftit għalfejn. Għax minkejja li qed nagħmlu din il-festa kbira fuq barra, is-sbuħija tal-Knisja, is-sbuħija tal-mużika, is-sbuħija tad-daqq tal-banda, tal-armar, fuq kollox is-sbuħija tal-istatwa tal-bambina. Din is-sbuħija li qiegħda fuq barra, kull wieħed u kull waħda minna u ġew nixtiequha fuq ġewwa. Irriduha tagħna, irriduha għandna. Nixtiequ li nagħmlu festa ta' tama, ta' pożittività, ta' soluzzjoni tal-problemi li għaddejjin minnhom, ta' vittorja, ta' rebħiet, kull wieħed u kull waħda minna fil-persuna tiegħu, fil-familja tiegħu, fid-dar tiegħu, fis-sitwazzjoni tiegħu ta' fuq ix-xogħol. Nixtiequ li dan kollu li qed ngħixu inkaxkruh b'tali mod li jitwal u ikopri jikkaverja l-ħajja kollha tagħna. Għax ġewwa fina hemm xewqa ta' twelejt, hemm xewqa ta' ħajja, ġewwa fina hemm xewqa ta' ħajja sabiħa, ġewwa fina hemm xewqa ta' vittorji ta' rebħiet. U dejn diġà il-bambina fina, diġà ix-xaq ta' dawl illi tarah iżernaq bil-mod il-mod kif jikser il-lejl qabel ma jisbaħ. Dejn diġà il-warda li qed tħabbar il-miġja il-wasla tal-frotta. Din diġà dik is-sħaba daqs keffa ta' għid illi ra fil-bogħod il-profeta Elija li ħabbret li kienet qed tħabbar ix-xita. U dejn qiegħda fina, dejn qiegħda fija, fik, f'kull wieħed u f'kull waħda minna. Din ix-xewqa tal-ħajja, din ix-xewqa ta' sbuħija, din ix-xewqa tal-verità, din ix-xewqa tal-paċi. Hekk jew le għandna fina dawn ix-xewqat jew le. Mhux għalhekk qegħdin ingawduh dan iż-żmien tal-festa, mhux għalhekk qegħdin ingawduh dan il-mument għax hemm fina dawn ix-xewqat, għax hemm fina iż-żernaq, ix-xewqa ta' Alla. Hemm fina b'xi mod Marija, għax Marija l-aħbar mill-bogħod u mill-qrejb tal-miġja ta' Ġesu. Mela l-festa mhux tax-xara, il-festa mhux ta' Malta u Għawdex, il-festa mhux tal-bambina, imma l-festa tiegħi ta' kull wieħed u kull waħda minna. Din ix-xewqa profonda, din il-mistoqsija radikali li hemm ġo fina għall-ferħ, għall-paċi, għar-rebħa. Għadna kif smajna il-Vanġelu sabiħ, anki jekk jgħajjina dan il-Vanġelu għax huwa elenku lista sħiħa ta' ismijiet. Illi mbagħad fl-aħħar tiegħu titfaċċa it-tfajla, titfaċċa Marija. Interessanti ħafna x'San Mattew li jikteb dan il-Vanġelu irid jgħaddilna messaġġ sabiħ u preċiż dalgħodu. Irid jgħidilna li jid-demm li kien hemm ibaqbaq f'Ġesu tatulu Marija
u d-dem li kien hemm ibaqbaq f'Marija u f'Ġesu ibaqbaq fina l-koll. Ibaqbaq fina l-koll. Dak id-dem ta' Ġesu huwa d-dem tagħna. U d-dem tagħna u d-dem ta' Ġesu. Kemm hi sabiħa, kemm hi qawwija din il-verità li għaddilna San Mattew, illi Alla mhux imbiet minna, imma Alla qiegħed fl-istorja tagħna. Alla qiegħed fil-ġenealoġija tiegħek bħalissa u xekkaw krejs għal ġenealoġiji. Kulħadd jipprova jfittex minn fejn ġie. Imma tasal sa ċertu punt. Għaw xi ħadd minnkom li wasal sal-aħħar nett? Mar lura b'tali mod li jsib il-bidu l-ori. Le, m'hemmx ċans. Qatt mu se naslu biex insibu l-aħħar nett għaliex. Għax l-aħħar nett huwa l-bidu nett. L-aħħar nett huwa l-kontinwazzjoni, hija l-ħajja li ġejja kontinwament b'rigal mogħtija lilna minn Alla. Il-bidu l-aħħar u t-triq il-kontinwità huwa wieħed huwa Alla li jagħtina l-ħajja. Kemm hu sabiħ dan il-Vanġelu mimli bil-kelma nissel, nissel, nissel. Il-ħajja, festa kbira ta' ħajja, doni li kontinwament nirċievu mingħand Alla. U kemm hu sabiħ il-ħsieb li kemm fil-Grek u kemm fl-Ebrajk il-kelma tnissel u l-kelma twellet hija l-istess waħda. Jalad jgħidu l-Lut bħalna twelid, jalad. Imma bil-kelma jalad il-Lut jifhmu mhux biss twelid imma wkoll tnissejl għaliex. Għax ma jagħmlux differenza bejn tarbija li twildet u tarbija li titnissel, jalad jgħidu l-Lut. Geneos jgħidu l-egenesen jgħid San Mattew kull darba. Geneos jgħid San Mattew, Geneos jgħidu l-Griegi biex jgħidu tnissel u biex jgħidu twellet l-istess kelma. Fil-fatt fl-istess Vanġelu li għadna kif smajna, din il-kelma jalad jew egenesen ittradotta b'żewġ modi. Għal ħafna ħin ittradotta bil-kelma nissel u fl-aħħar meta San Mattew xorta juża l-kelma Geneos bil-Malti, aħna nitraduċu it-twelid ta' Ġesu Kristu sar hekk. It-nissejl mhux it-twelid, jew it-twelid mhux it-nissejl għax imorru flimkien. U din diġà tgħidilna ħafna lilna mingħajr ma nkomplu d-diskors, mingħajr ma nkomplu ngħidu affarijiet oħra. Fl-istorja tal-umanità, fl-istorja tal-bniedem, fl-istorja ta' kull wieħed u kull waħda minna, hemm il-preżenza t'Alla. Hemm il-preżenza t'Alla. U f'kull tip ta' storja, Alla ħares ikun hawn xi ħadd minna li jipprova iwarrab kantuniera mill-istorja tiegħu. Alla ħares ikun hawn xi ħadd minna li jħares bl-ikraħ lejn ġrajja jew lejn ġrajiet fl-istorja tiegħu. Għax miskejn dak il-bniedem jgħix imdejjaq. U Alla ma jridux jgħix imdejjaq. Imma fl-istess waqt f'dak id-dwejjaq, diġà f'dak id-dlam hemm ix-xewqa tad-dawl. Meta aħna mdejqejn u din tajjeb li nifhmuha sew. Meta aħna mdejqejn, il-ġisem tagħna, l-moħħ tagħna, il-psike tagħna, l-qalb tagħna qiegħda titlob, qegħdin nitolbu fid-dwejjaq aħna, qegħdin nitolbu ikunx dwejjaq ta' mart. Ikunx dwejjaq ta' diffikultà fi relazzjoni, ikunx dwejjaq ta' depressjoni. Meta inti mdejjaq qed titlob, hija Marija fuq ix-xefaq li qed tistenna lill-liben ġej. U għad-dawl tas-sernieq ta' filgħodu li jixtieq id-dawl mimli tax-xemx ta' nofsinhar. Dak hu id-dwejjaq tagħna. Dak hu id-dwejjaq li aħna ngħixu fil-parti l-kbira tal-ħajja tagħna. Id-dwejjaq tat-tifel li jibda jiġih dubju jekk ommu missieru mhux se jibqgħu ma' xulxejn. X'inhu dak id-dwejjaq? Jekk mhux ix-xewqa ta' mħabba vera, jekk mhux ix-xewqa ta' mħabba fidila, jekk mhux ix-xewqa ta' mħabba suna waħda. Ejduli allura ej x-xewqa ta' Alla, dak li hemm fil-qalb ta' dan it-tifel. Dak iż-żagħżugħ waħdu, għandna ħafna adolescenti weħidhom.
dak l-adolescenti waħdu il-mobile u l-headphones. Kemm għandna adolescenti li jgħixu l-ħajja tagħhom huma mod singolari wieħed waħda il-mobile u l-headphones. Kważi b'sensazzjoni ta' ribellioni lejn id-dinja, ta' rabja u reżistenza lejn l-oħrajn, kważi mod ieħor kif jgħidilna lilna ta' madwaru minnhom x'tatu kasi. Jien inkampa waħdi ta' avolja mdejja imma nkampa waħdi. X'inhu dak id-dwejja, x'inhu dik is-solitudni jekk mhux karba għajta ta' Alla, xewqa ta' Alla li hemm fil-qalb ta' dan iż-żagħżugħ. Il-koppji miż-żewġejn li jixtiequ li jkunu l-iktar persuna importanti għar-raġel u għall-mara u jkun hemm il-konflitti għax ma tajtx kasi daqskemm inħoss il-bżonn, għax ma tajtx kasi daqskemm xtaqt. X'inhi din ix-xewqa? Jekk mhux ix-xewqa li l-qalb timtela b'xi ħaġa li forsi kultant jikbar minn l-istess imħabba li jista' jagħti bniedem. X'inhi din ix-xewqa? Jekk mix-xewqa tal-infinit, jekk mix-xewqa ta' Alla. X'inhuma dawn is-sentimenti jekk mhumiex dawk li jfakkruna f'Marija, biex ma ngħidx Marija li qed tħabbat fuq il-bibien tal-qalb tagħna kif ħabtet fuq il-bibien tal-belt ta' Betlem u tgħidilna ħalluh lil Ġesu jittwielet f'qalbkom għax intom għandkom bżonnu nofs il-lejl fid-dlam, intom għandkom bżonnu illum issa dak id-dwejjaq mhux għajr dik ix-xewqa, mhux għajr dik it-talba li inti ma tafx tesprimi bil-fom, ma tiġix il-Knisja tgħidha, imma tgħixha hawn u hemm. Tgħixha u forsi tipprova tifga b'ħafna affarijiet, bid-divertiment, forsi anke tal-festa stess. Tipprova tifga, forsi bid-droga, u dak il-ħin tkun happy. Tkun kuntent, imma ġewwa fejk fil-fond ta' qalbek. Fil-fond tal-fond ta' qalbek hemm pejs, hemm toqol, hemm iċ-ċomp. Hemm iċ-ċomp li inti ġġor il-ħin kollu, itaqlek u jdejqek. Imma fl-istess ħin dak iċ-ċomp, dak id-dwejja mhux għajr karba ikbar, talba ikbar lill-Alla biex jiġi fejk. L-anzjana li jinsabu weħidhom, is-solitudni tal-anzjani, ix-xewqa li jkollhom il-kumpanija, ix-xewqa li jkollhom min jismagħhom jibdew jitkellmu ma jiqfgħux, ix-xewqa li jħossuhom għadhom utli importanti għas-soċjetà tagħna, soċjetà li sfortunatament qed twarrab lil dawk li ma jipproduċewx flus, lil dawk li ekonomikament nibdew inqisuhom bħala pejs. X'inhi din ix-xewqa tal-anzjan jekk mhux il-karba, it-talba għad-divin, it-talba għal Alla. Il-mart li jiġi jżurna spiss fil-familji tagħna. X'inhu dan il-mart? Jekk mhux karba talba għal ħajja bla diffikultà, għal ħajja eterna, għal ħajja ta' Alla, għal ħajja li hemm tistennina fl-aħħar mill-aħħar. Ma nafx innu tajtux. Imma dak li għadna kif edna fuq il-ħajja tagħna l-bnedmin, smajni ir-rakkuntat kollu fil-Vanġelu ta' San Mattew li għadna kif smajna. Dak jirrakkonta dak il-Vanġelu stejjer tan-nies, stejjer ta' slaten, stejjer ta' nies sempliċi bħalna illi fl-istess waqt dawn kellhom jaffrontaw id-diffikultajiet u l-problemi tagħhom. Stejjer ta' infedeltà. David jaqliba lil-mara tiegħu u jmur mal-mara ta' Urija. San Mattew joqgħod attent biex laqqas isemmija b'isimha lil Betsabea kemm kienet xi ħaġa kerallut illi David għamel ma' din il-mara li ma kienx tiegħu. Nistgħu nibqgħu sejrejn. Korruzzjoni, problemi, solitudni, inkwiet, dak qiegħed kollu kemm hu fil-Vanġelu li għadna kif smajna. L-istess inkwiet li għandna aħna. U kif dak il-Vanġelu kien ix-xefa, kien il-bidu, kien ix-xewqa, kien it-talba l-karba għal-Messija. Hekk ukoll il-ħajja tagħna kollha kemm din it-talba, din il-karba, din ix-xewqa, l-esperjenza ta' kull wieħed u kull waħda minna. Kieku jkollna nieqfu nirriflettu ftit u nneħħu l-klixew il-maskli li nagħmlu, nindunaw li ġo fina hemm vojt kbir, hemm toqba kbira.
kollha kemm aħna li mixajr it-talba x-xewqa ta' Ġesu, ix-xewqa ta' Alla. U allura Marija Bambina llum qegħdin niċċelebraw it-twelid tagħha. Hija dejk illi lilna wkoll lil kull wieħed u kull waħda minna tippreżentalna lil Ġesu u tgħidilna dan hu is-soluzzjoni tad-diffikultajiet tagħkom. U il-fejqan tal-mar tagħkom. U il-kumpanija s-solitudni tagħkom. Dan qalitu lir-rajja. Ir-rajja kienu nies xellerati, nies meqjusin mill-bqija tas-soċjetà bħala midinbejn, bħala mhumiex normali. Nies meqjusin bħala nies ħallelin, korrotti. Ma ħadd fid-dinja li jista' jħossu imwarrab, li ma jistax jimmaġina lil Marija li tippreżentalu lil Ġesu u tgħidlu hawn hu s-Salvatur tiegħek, hawn hu il-ħellis tiegħek. U Marija tmur fit-tempju b'Ġesu u tippreżentah lil min? Tippreżentah fit-tempju lil Xmon u lil Anna. U Marija tippreżentalna lil Ġesu lilna s-saċerdoti, lili l-ewwel wieħed. U tgħidilna t-tempju mingħajr Ġesu. Ġesu huwa ċ-ċentru tat-tempju. Ġesu huwa l-persuna li magħha jdور kollox. Mhux biss il-ħolqien tas-sema u l-art kif jgħidilna San Pawl, imma l-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna. Ġesu iċ-ċentru fin-nofs tat-tempju. U tippreżenta lil Ġesu lil Anna u lil Xmon fit-tempju. Aħna naħsbu li dawk marru hemmhekk sempliċement biex jaqdu u biex jobdu liġi dik ukoll. Imma Marja u Ġuseppi imorru jippreżentaw lil Ġesu bħala iċ-ċentru il-ġdejt tat-tempju ta' Ġerusalemm. Ma baqax bżonn issa tal-arka, ma baqax bżonn tas-sakrifiċċji, ma baqax bżonn ta' ħafna affarijiet oħra li maż-żmien il-poplu ludi qabba lilu nnifsu bihom. Ma baqax bżonn ta' dan kollu, għax issa hemm Ġesu li huwa ċ-ċentru. Marja tippreżenta lil Ġesu wkoll lix-xjenzjati. Tippreżenta lil Ġesu lil dawk li jaħsbu li għandhom spjegazzjoni tad-dinja. Ġesu jmur fit-tempju u jiddisputa mad-dutturi. Ma kinux dutturi sempliċement tal-liġi. Dakinhar ma kienx hemm differenza bejn spjegazzjoni tal-fidi ta' dak li jemnu u spjegazzjoni tal-univers ta' dak li jiġri. Marija tippreżenta lil Ġesu anke lix-xjenzjati u tgħidilhom ix-xjenza weħida m'hemmx spjegazzjoni biżżejjed. Ma tistax tispjega biżżejjed il-mistoqsijiet l-iktar profondi tal-bniedem. U jekk ix-xjenza tippretendi illi bil-pożittiviżmu tagħha tagħti risposta għal kull mistoqsija, għal kull problema, allura x'se jiġri? Parti sostanzjali tal-bniedem li għal-psike tiegħu, ir-ruħ tiegħu, l-ispirtu tiegħu se jiġu traskurati mix-xjenza. U x'jiġri meta nagħmlu hekk? Noħolqu ansjetà u rabja. L-ansjetà u r-rabja minn fejn jiġu? L-ansjetà u r-rabja jiġu meta aħna nħossuna illi maħniex fil-kontroll biżżejjed tagħna nfusna. Meta aħna nħossu illi għandna d-dover illi l-ħajja tagħna tkun kollha kemm f'idejna, li nispjegaw kollox, illi kull ħaġa li tiġri rridu nikkontrollaw u nagħtuha direzzjoni. Minn hawn allura tiġi ansjetà u tiġi rabja, però fl-istess waqt nerġgħu niftakru li l-istess ansjetà u rabja, l-istess emozzjonijiet negattivi li ngħixu mhumiex għajr it-talba ta' Alla fina. Ejja mulej Ġesu, mhumiex għajr ix-xewqa ta' mod ieħor kif inkunu, mhumiex għajr Marija fina, ix-xefaq li qiegħed iħabbar il-miġja tax-xemx. U Marija mhux biss tmur fit-tempju, mhux biss tmur tippreżenta lil Ġesu lix-xjenzjati, imma Marija tidħol fil-familja b'Ġesu. Għamlu dak li jgħidilkom hu. Hekk tgħidilhom Marija fit-tiġ ta' Kana. Hekk tgħidilna Marija lilna lill-koppji żgħar lill-miżżewġejn tagħna għamlu dak li jgħidilkom hu. Kemm inkwiet fil-familja, kemm toqol fil-familji, kemm rabja, kemm nuqqas ta' mħabba, diffikultà
kultant anki biex niddeċiedu fuq affarijiet sempliċi. Għandna bżonna lil Marija li tippreżentalna lil Ġesu. Għandna bżonnu dak il-kliem li semgħuh mhux darba u tnejn, imma kuljum possibilment, kuljum għamlu dak li jgħidilkom hu, għamlu dak li jgħidilkom hu. Għandna bżonna lil Marija biex l-imbejt tagħna li jispiċċa, il-ferħ tagħna li jintemm terġa' ġibulna. U ġibulna saħansitra mill-ilma, mill-umanità tagħna, min-natura tagħna, mill-fraġilità tagħna. Għandna bżonna lil Marija li tippreżentalna lil Ġesu. Imbagħad Marija tippreżentalna lil Ġesu wkoll imsallab. Tippreżentalna lil Ġesu taħt is-salib. U tgħidilna li s-salib jagħmel parti mill-istorja tagħna. Li s-salib hu l-ogħla, l-ikbar, l-aqwa karba li aħna jista' jkollna, l-ogħla talba ta' Alla. Hija l-ogħla xewqa li hemm fina ta' Alla meta ngħaddu minn tbatija u minn tbatija jibsa. Ara kemm mhux imbiet Alla minna, ara kemm qiegħed fina Alla, ara kemm daħal fl-istorja tagħna Alla. Id-diffikultajiet tagħna, l-problemi tagħna, in-nuqqas ta' serenità tagħna mhumiex ħajr il-karba, it-talba li hemm fina għal Ġesu. Mhumiex ħajr diġà karatteristiċi ta' Marija li hemm fina. Ix-xewqa kbira li hemm fina. It-tħabbira kbira li hemm fina tal-miġja ta' Ġesu fina. Però ma ninsewx ukoll illi Marija kienet hemm preżenti fl-ewwel Knisja. Marija kellha esperjenza ta' Kristu rxuxtat. Marija qiegħda hawn preżenti llum f'nofsna. Marija trittejna biex dak li aħna ngħidulu dwejjaq, dak li aħna ngħidulu nkwiet, dawk li aħna ngħidulhom sentimenti negattivi, ninqdew bihom, ikunu l-molla li tippuxjana, tibbuttana u tressaqna biex niftħu jdejna u qalbna ħalli nilqgħu lil Ġesu. Ħalli nilqgħu lil Ġesu. Ħafna drabi sfortunatament aħna nippruvaw insolvu l-problemi tagħna b'ħafna modi differenti u lil Alla ninsewh. Min għalina sfortunatament se nsolvu l-problemi tagħna daqskemm għandna flus. Min għalina li l-flus se jsolvulna kull diffikultà li niltaqgħu magħha. Intom tafu bħali li l-problemi veri u l-valuri veri, dak li hu tassew importanti u sabiħ, dak ma tixtrihx bil-flus. L-imħabba ma tixtrihx bil-flus. Is-saħħa ma tixtrihx bil-flus. Tista' tħarisha bil-flus. Ir-relazzjonijiet tajbin ma tixtrihomx bil-flus. Alla ħares nixtru relazzjoni bil-flus għax naqgħu fil-prostituzzjoni. Dik tinxtara bil-flus. Ejjew nitolbu lil Marija dalgħodu. Ejjew nitolbuha. Biex verament ngħixu il-Vanġelu li għadna kif smajna. Fil-Vanġelu hemm diġà ibaqbaq f'kull persuna f'dik il-ġenealoġija hemm diġà ibaqbaq id-demm ta' Ġesu, id-demm ta' Marija. Kif hemm ibaqbaq diġà fil-qalb tagħna, fil-qalb ta' kull wieħed minna, fid-diffikultajiet u l-problemi tagħna, id-demm ta' Marija u d-demm ta' Ġesu. Ejja nisimgħu minn dak li tgħidilna Marija, ejjew nagħmlu dak li jgħidilna Ġesu biex ħajjitna tkun tassew mimlija, ħajjitna tkun tassew festa kontinwa. Din il-festa li qed nagħmlu ma nħalluhiex hawn, ma nħalluhiex fil-Knisja, lanqas inħalluha fil-pjazza, lanqas norbtuha biss ma' din il-ġimgħa li għaddiet, imma neħduha d-dar magħna. Tkun għada wkoll u pitada wkoll u l-bqija ta' ħajjitna sakemm Ġesu u ċ-ċentru ta' qalbna.